87 entità, inkluż il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan, Residenti u Għaqdiet flimkien għall-ambjent aħjar, Futur Ambjent Wieħed, Greenhouse u Moviment Graffiti, jingħaqdu flimkien sabiex jappellaw mid-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar ħalli il-Bajja tal-Balluta ma tinbidilx f'port għas-servizz ta' katamarani privati. Kellim fisem l-appellanti qal li dan huwa żmien diffiċli, iżda se jkunu sodi fl-impenn tagħhom biex isalvaw il-Bajja tal-Balluta milli ssir port ieħor. Qed jinsissu li din hija waħda mill-ftit bajjiet li baqa' fejn il-pubbliku jista' jgħoddos, jirkeb il-kajak u jgawdi il-bajja mingħajr ħlas. U allura b'katamaran dieħel u ħireġ mill-bajja 21 darba kuljum dan kollu jkollu jieqaf għax il-bajja se ssir perikoluża. L-istqarrija tgħid li l-applikant jista' faċilment jipproponi biex il-mall ikun ilokat f'post ieħor fejn ma jsirx hawn. L-appellanti qalu li mhux ġust li dejjem irid ikun il-pubbliku li jċedi l-ispazji pubbliċi miftuħa, filwaqt li saħħu li se jibqgħu jiġġieldu sabiex il-pubbliku jibqa' jgawdi din il-bajja. Il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan ilu ġimgħat sħaħ jinsisti li l-policies li applikaw għal din iż-żona għandhom jiġu osservati. Il-Bajja tal-Balluta kollha hija meqjusa bħala żona riservata għall-hawn u din l-applikazzjoni tmur kontra dan. Il-Kunsill qed jisħaq li l-proġett ser ikompli jikkummerċjalizza aktar iż-żona u se jnaqqas aktar l-ispazji għar-residenti u t-turisti infushom.